Salm numru 14. Ilment minħabba l-ħażen. Jgħid li blaħ f'qalbu, m'hemmx Alla. Tħassru l-bnedmin għamlu ħwejjex ta' min jistmellhom. M'hemm ħadd li jagħmel is-sewwa. Il-mulej mis-sema jittawwal fuq il-bnedmin biex jara jekk hemmx min waqli, min ifittex lil Alla. Il-koll intilfu, il-koll flimkien tħażnu. Ħadd ma jagħmel is-sewwa, anqas biss wieħed. Ma jintebħux dawk kollha li jagħmlu l-ħażen, dawk li qatt ma jsejħu l-mulej, li jaħtfu l-poplu tiegħi kif wieħed jaħtaf il-ħobs. Biża' kbir waqa' fuqhom, għax Alla hu mansel il-ġust. Intom titku bil-ħsieb tal-imsejken, imma l-mulej hu l-kien tiegħu. Min iġib minn Sion il-ħelsien ta' Iżrael? Meta jerġa' jqajjem il-mulej il-poplu tiegħu, jifraħ Ġakobb, jitenna Iżrael.